b'5.6% f'Ottubru Malta kellha t-tielet lanqas rata ta' qatt mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Din hija l-inqas rata ta' qatt li qatt tirreġistra l-Eurostat f'pajjiżna mindu bdiet tinġabar din l-istatistika. Skont il-Eurostat mill-bidla fl-amministrazzjoni il-qatt naqas minn 6.4% għal 5.6%. Din l-istatistika turi wkoll ir-rata tal-qatt fost iż-żgħażagħ niżlet għal 10.4%. Dwar dan stqarrija tal-Gvern iżżid tgħid li r-rata tal-qatt taħt amministrazzjoni preċedenti kienet tlaħħaq is-6.9%. Li kieku pajjiżna illum għandu din ir-rata ta' qatt kieku kien ikun hawn ma' 13,500 persuna jfittxu x-xogħol. Però illum il-problema ta' qatt hija 20% inqas minn dak il-livell. Barra minn hekk fil-budget tas-sena d-dieħla iddaħħlu bosta miżuri sabiex ikompli tnaqqas il-qatt fosthom il-garanzija żgħażagħ, skemi ta' apprentistat u l-in-work benefits. Kif ukoll iddaħħlu diversi miżuri biex jinċentivaw lin-nisa u l-persuni b'diżabilità jidħlu fid-dinja tax-xogħol.